Ilu għal dawn l-aħħar sentejn jitħarreġ fl-atletika fiħdan Special Olympics Malta, sport li permezz tiegħu Gilmore Borg irrappreżenta lil pajjiżna barra minn Malta f'avvenimenti sportivi. Mbagħad kelli opportunità nitlaq Ċipru. Minn hemmhekk nexxie nerbaħ il-medalji, żewġ medalji tad-deheb u waħda tas-silver. Is-silver nibqa' ngħidha l-iktar li tatni onur għax konna tim, mhux jiġifieri qed nifraħ xirbaħt waħdex irbaħna bħala tim li nuru li kapaċi flimkien. L-umiltà u d-dedikazzjoni tiegħu wasluh biex isir l-ewwel ambaxxatur globali għal SIGA, Alleanza Globali għall-Integrità fl-Isport. Di hija ħaġa li naħdmu fuqha, aħna mhux jien waħdi, għandhem ħafna nies jgħinuni, qed niffukaw biex nintaqgħu ma' iktar nies u jgħidu iwa lilna biex issa nikkompetu ma' nies tal-mainstream u forsi anke nagħmlu xi competitions nies b'disabilità kontra nies m'għandhomx disabilità. Jien nemmen li kapaċi mmorru tajjeb ikonna din l-opportunità. Kariga prestiġjuża tant li ċ-Chairman ta' Special Olympics Malta, Anna Kallejja, stqarret li Borg kellu kompetizzjoni ħarxa u ntażel minn fost 5 miljun atleta. Stqarret li dan se jolli fuq livell internazzjonali ix-xogħol li tagħmel Special Olympics Malta ma' ta' atleti. Gilmore se jkun flimkien ma' atleti oħra li m'għandhomx diżabilità li huma Olympic winners, jitkellem rigward l-isports u l-opportunitajiet li għandhom jingħataw indaqs lil kulħadd. Kemm il-persuni li m'għandhomx diżabilità kif ukoll il-persuni li għandhom diżabilità u dawk li għandhom kondizzjonijiet oħra. Ovvjament Special Olympics Malta tolli l-prestiġju tagħha fl-Ewropa. Aħna jafu li we hold a very good record bħala Special Olympics Malta, għandna programmi b'saħħithom, għandna atleti li dejjem ġabu riżultati rappreżentaw il-Malta b'dinjità kbira. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima ammira d-determinazzjoni ta' Gilmore Borg li deskrivih bħala eżempju għal żgħażagħ oħra, eżempju ta' kif diffikultajiet jinbidlu f'opportunitajiet. Dawn huma eżempju għaż-żgħażagħ kollha Maltin u Mawċini, mhux għaż-żgħażagħ biss imma anke għal dawk li huma forsi naqra ikbar fl-età. Inħoss li Gilmore qed jagħmilna kburin l aħna Maltin u Gilmore huwa ta' eżempju sabiex aħna lkoll inħarsu l-qudiem fil-ħajja tagħna meta tara xi ħaġa daqshekk prestiġjuża li jirnexxielu jikseb dan iż-żagħżugħ ta' 16 sena u jikkonferma kemm ix-xogħol li din nagħmlu fil-qasam tan delikat bħal mod ta' diżabilità naħseb li daħal il-frott tiegħu. Riżultat ta' sinifikat kbir tant li għal Gilmore l-isport huwa l-mezz ewlieni li jagħtih l-enerġija biex jilħaq il-ħolm tiegħu. Li nħossu li jtini l-ferħ, il-kuraġġ biex ma naqtax qalbi, tini il-motivation għalija biex ngħid nista' nkompli nasal fejn nixtieq, għandi gold nista' nasal.